Kien bidu ta' ġimgħa traġiku għal żewġ persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom f'żewġ inċidenti separati f'siti ta' kostruzzjoni f'Tasliema u San Ġiljan. L-ewwel disgrazzja seħħet għall-ħabta ta' 8 ta' filgħodu meta numru ta' ħaddiema li kienu daħlin għax-xogħol f'sit ta' kostruzzjoni fit-Triq Dingli f'Tasliema innutaw ġuvni bla ħajja f'ħofra fonda madwar 4 sulari. Immedjatament fuq il-post intalbet l-għajnuna tal-Pulizija flimkien ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei u tim ta' ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Minħabba li r-raġel waqaf post mhux aċċessibbli, il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili mit-taqsima tal-Jusar kellhom jinżlu ħdejh permezz tal-ħbula u makkinarju tal-kostruzzjoni. Ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fuq il-post mit-tobba tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin. Għal xi ħin ir-raġel x'aktar ġbarrani ma setax jiġi identifikat hekk kif fuq persuntu ma nstabet l-ebda forma ta' dokumentazzjoni. It-tieni disgrazzja seħħet tal-ħabta ta' 3 ta' nofsinhar meta Taljan ta' 40 sena iltaqa' bl-ħsieb mal-mewt meta waqa' minn qoli ta' madwar 3 sulari waqt li kienet jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni li jinsab fit-triq Francis Zammit f'San Ġiljan. Immedjatament fuq il-post mar tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien ma' membri tal-Protezzjoni Ċivili. Madankollu, tabib li mar fuq il-post mat-tim mediku iċċertifika l-vittma mejjed fuq il-post. Dwar dawn iż-żewġ każi infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Għassa bl-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett u mid-Dipartiment tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.